Aktar minn 200 infermier minn madwar id-dinja attendew għal konferenza dwar l-opportunitajiet u l-isfidi għall-infermiera fuq il-post tax-xogħol. Numru ta' esperti fis-settur tas-saħħa ġew Malta biex jipparteċipaw fil-konferenza internazzjonali organizzata mill-Federazzjoni Ewropea tal-Infermiera Edukaturi li saret fl-Università l-Antika fil-Belt Valletta. Net News tkellem ma' Dr. Roberta Sammut, id-dekan tal-Fakultà tal-Infermiera fl-Università, fejn tkellmet dwar l-iskop ta' din il-konferenza u kemm se jaffettwa lill-infermiera biex joffru servizz aħjar lill-pazjenti tagħhom. Bażikament l-iskop huwa li nlaqgħu l-edukaturi kemm mill-Ewropa u kemm internazzjonali li jgħalmu fil-programmi tal-infermiera biex naqsmu ma' xulxin l-aħħar żviluppi fl-edukazzjoni u nippruvaw insibu modi kif l-edukazzjoni tal-infermiera tista' tiżviluppa aktar u kif nistgħu nifhmu aħjar kif l-infermiera jiġu edukati f'pajjiżi differenti. Din il-konferenza jutli mhux biss lill-edukaturi iżda anke għall-istudenti u l-infermiera esperjenzati stess, kif qalilna Dr. Josef Trapani, lecturer fl-Università ta' Malta. Il-formazzjoni, l-edukazzjoni ma taqaf qattlu, l-lum qatt ma taf biżejjed, u allura anke nista' esperjenza kbira, jieħdu pjaċir jisimgħu x'għandna għaddej f'pajjiżi oħra, f'kulturi differenti, f'kuntesti differenti. Dak kien ħafna vera. U nerġa' ngħid doppjament, inti qed taqsam l-esperjenzi tiegħek kemm qed tieħu lura ħafna wkoll. Għalhekk tkellimna wkoll mal-President tal-Għaqda Studenteska Malta Health Students Association, MHSA, dwar kif din l-esperjenza se taffettwa l-istudji u l-motivazzjoni tagħhom. Dejjem ngħid li tħalda l-kors kienet l-ikbar ħaġa li stajt nagħmel ta' ġita lija. Kemm min-naħa skolastiku, kemm min-naħa personali, minn tħalda l-kors kbirt b'mezzi li ma tistax tesprimi. U vera kburija li ninsab nitgħallem nursing fl-Università ta' Malta u li jekk Alla jrid daqta nigradwa ta' nurs. F'din il-konferenza dawn l-esperti barranin qegħdin jaqsmu l-esperjenza u l-viżjoni tagħhom fis-settur tal-infermerija u triq il-qudiem.